Għalkemm matul ix-xahar ta' Lulju ma kienet irreġistrata l-ebda mewġa ta' sħana minkejja x-xemx taqli l-ankri, it-temperatura matul ix-xahar li għadda kienet ogħla mis-soltu. Fil-fatt, skont stqarrija li nħarġet mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Aeroport Internazzjonali ta' Malta, ix-xahar ta' Lulju ħalla l-uċuħ tar-raba kompletament bilanċ kemm kaġun tat-temperaturi għolin kif ukoll għax ma kienet imkejla l-ebda xita. It-temperatura medja matul ix-xahar li għadda kienet dik ta' 28.5 gradi Celsius, jiġifieri 1.6 gradi Celsius ogħla mill-medja għal dan l-istaġun. Fl-istqarrija ntqal li l-aktar jum sħun matul ix-xahar li għadda kien il-21 ta' Lulju, meta t-temperatura telet għal 37.9 gradi Celsius. Dan filwaqt l-anqas temperatura matul ix-xahar li għadda niżlet għal 20.2 gradi Celsius fis-6 ta' Lulju. Ix-xahar li għadda kien iżjed xemxi minn norma klimatika għal kif tkejlu madwar 384 siegħa ta' xemx, ġifieri aktar minn 15 il-siegħa minn norma. Il-baħar ukoll saħan iżjed malajr mis-soltu bit-temperatura medja fuq il-baħar matul ix-xahar ta' Lulju kienet dik ta' 26.9 gradi Celsius, jiġifieri kważi 2 gradi Celsius ogħla minn norma. L-Uffiċċju Meteoroloġiku qal ukoll illi mill-għada ta' Santa Marija it-temperaturi se jkomplu jiżdiedu u minkejja xi ftit sħapoli matul il-ġranet ta' Sibt u l-Ħadd, it-temp se jibqa' sħun u l-ebda qarrixa ta' Santa Marija mistennija li tagħtina x-xita. Temperaturi li jafu jinħassu sa' 40 grad Celsius.